L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Din il-għodwa tal-Ħadd jum il-Mulej nsemmu lill-Mudna kollha komunità parrokjali tagħna ta' Taxbix biex niċċelebraw din l-Ewkaristija li fiha sejrin infakru d-daħla tal-Mulej Ġesu ġewwa Ġerusalemm. Permezz ta' din it-trajja wkoll sejrin nitlu bil-ġimgħa Mqazza. Ġimgħa li hija tant għażiża għalina lkoll. Illi flimkien ma' Ġesu se nitlu u nimxu miegħu fil-bagħdija, fil-mewt u fil-qawmi. Huwa mument ta' riflessjoni għalina lkoll li nirriflettu bis-skit ta' danna kif qegħdin ngħixu bħalissa, nirriflettu fuq l-imħabba kbira li wera il-Mulej Ġesu lejna. Għax li noffu din il-qudiesa għar-Ruħ Kitib Kamillien. Nis'al Alla li jista' kollox u lilkom uti jiena rrid ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għenien u bil-għallejn tiegħi bil-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imħazza Marija dejjem fixtieq lill-anġli u l-qudsin kollha u lilkom uti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta rid li s-Salvatur tagħna jsir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Ħnina tiegħek għalina li s-sabar tiegħu jkun ta' tagħlim għalina u li jsoqilna nissibbħu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Għajjem il-ktieb tal-Profeta Iżajja. Sidi l-Mulej tan-nifsin ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħidu lil għajjiem xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjem lil il-bidinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-Mulej fetaħ li bidinti u jien ma webbistx rassi, ma rġajtx lura. Tajdali lil dawk li kienu jsawtuhom. Ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjib u l-bsier. Sidi l-Mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi biżniet. Jien naf li ma jkollix biex nisti. Il-kelma tal-Mulej. Assar responsabbjali ngħidu Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni.
Daw kollha li jarawni jidħu bidja, jgħiduli, iħarbu rashom u jgħidu, f'idejn il-mulej intilaq, ħajjeħilsuh, ħajsalvaħu għax fih jitgħaxxa. Alla tiegħi għaliex tlaqtu. Ab'dak li bdaru għalina, ġema nissina rassew, taqbuli jdejja u riġlejja, nista' nott għadmi kollha, imkien Alla tiegħi għaliex tlaqtu. Wejġi qasmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-nifsa tiegħi. U li, la titbejġ minni, qawwa tiegħi fittexxini, imkien Alla tiegħi għaliex tlaqtu. Inxandar jismek mill-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġemgħa, faħru l-mulej intom li tibżgħu minnu, seffuh il-koll, nisel Ġakob, ibżgħu minnu l-koll u liet Iżrael, flimkien Alla tiegħi għaliex tlaqtu. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippi. Ġesu Kristu li għad li kellu in-natura ta' Alla ma qadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjer lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-Sib. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekkel lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sas-smewt u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Biex bl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu qalb tiegħu u kull il-sien jistqar Ġesu Kristu hu l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missir. Il-kelma tal-mulej. Ingratu ħajr ila. Minħabba fina, Kristu għobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sas-smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Naraw issa r-rakkont tal-passjoni tal-mulej Ġesu mill-Evanġelista San Mattew. U sejrin naqraw mid-tieni parti ta' dan ir-rakkont. Ġesu waqaf quddiem il-Gvernatur u dan staqsih. Inti s-Sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu. Inti stess qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassini l-kbar u x-xjukh bdew jakkużaw, huma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu, m'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jixhdu kontra tiegħek? Iżduha anqas għall-akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-Gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nhar ta' festa, il-Gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu għalihom. Lil min triduni nitilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġenithom jagħtuh lil Ġesu fid-dejr. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu. Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih bagħtiet ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisien il-kbar u x-xjukh ġelu lill-poplu jitolbu lil Barabba u jgħidu lil Ġesu. Il-Gvernatur mela reġa' staqsihom. Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn?
Wiġbuh il-kol lil Barabba. Għalilhom Pilatu u x'nagħmel Ġesu li jgħidulu l-Messija. Wiġbuh il-kol, salva. U staqsihom, imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu salva. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi biex aktarx kienet se tinqala xi rewwixta, qabad ħaseb idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien m'iniex ħati ta' dan id-demm, dan araw intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tagħhom biex isalluh. Imbagħad is-suldati tal-Gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabu kollha. Neżżawh u xeħtulu fuq mantal aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġġa bix-xewk u qasba fitu l-nebnija. Inxteħtu għal-qubtejhom qudiemu u qagħdu jiddieħbu bih u jgħidulu: Islim għalik, Sultan tal-Lut. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh biha fuq rasu. U mbagħad wara li għaddew bis-sufjett, neżżawlu l-mantal u xeddewlu l-wiġġu. U ħaduh magħhom biex isalluh. Huma u sejrin sabu raġel minn Ġilead jismu Xmur u ġeluh jerfgħu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qurrija, taw jixrob il-bit taħlita marra. U daw imma ma rridx jixrabbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellgħuhom bix-xorb. U nxteħtu bil-ilma u qagħdu hemm għassa tiegħu u qegħdulu fuq rasu il-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tajt hekk: Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu sabu żewġ ħallilin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħidu, iċaqalqu rashom u jgħidu: Int li tħobb it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh, salva lilek innifsek jekk int li bent Alla u insel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisien il-kbar bdew jiddieħbu bih mal-kittieba u x-xjukh u jgħidulu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva u s-Sultan ta' Iżrael. Ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda f'Alla. Ħajjeħilsu issa jekk iħobbu, għax hu qal: Jien minn Alla. U bl-istess mod bdew imaqdru ukoll il-ħallilin li kienu imsalbin miegħu. Ma s-sitt l quddiem waqgħet dallma kbira fuq il-pajjiż kollu sab-9 sigħat. U madwar id-9 sigħat Ġesu qajjad leħen qawwi u qal: Eli, lema sabaqtani. Jiġifieri Alla tiegħi, għaliex laqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħu qalu: Lil-Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħalha f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna ħanaraw jiġi xi Elija isawwah. Imma Ġesu reġa' qajjad qajta kbira u rad. U wara, il-purtiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art tgħeżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna itzma ta' qaddisin li kienu niedu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies
Iċ-ċenturjun u dawk li kienu biha waqsa ta' Ġesu kif raw l-arti senses u jiġri dak kollu intlew bil-bisa li ma' bħalhom u qalu dan kien tassew miraclu. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa iħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilea. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġakobu u Ġuseppi u om ulied Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġel minn Arimatija jismu Ġuseppi li hu wkoll kien sar dix-xiklu ta' Ġesu. Marat Pilatu u talbu il-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħataw. Ġuseppi ħal ġisem u keffnu fl-iżgħar nadif. Għedu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Kerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u tela. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda bis-swied fil-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulhom: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarra meta kien għadu ħaj u qal wara ftit jiem illum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sa t-tielet jum li ma jmorrux jiġu tix-xiklu tiegħu jisirqu u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet u hekk il-qerb tal-aħħar ikun qar minn ta' qabel. Għalilhom Pilatu: għandkom l-għassa, morru ħarsu tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares u ħallew ukoll l-għassa magħha. Ikudi kif għedt fil-bidu ta' din l-Ewkaristija permezz mill-ċelebrazzjoni ta' ħadd il-palm aħna qegħdin nidħlu f'din il-ġimgħa pazza. Ġesu li jidħol ġewwa Ġerusalemm fost il-ferħ tan-nies u tat-tfal. U ħadd il-palm jurina il-mod ta' kif aħna ġejna maħbuba. Alla li tagħna lill-ibnu, l-uniku ħiben li kellu biex jagħti minħabba lill-ibnu għalina l-koll. Alla tagħna dak kollu illi seta' jagħtina. U l-qari kollu li smajna. L-qari kollu li smajna f'din l-Ewkaristija jurina żewġ veritajiet: min hu Alla u min hu l-bniedem. Alla li huwa mħabba li jħobb il-bniedem u jibqa' jħobb il-bniedem, u l-bniedem min hu l-bniedem. Il-qari kollu li smajna tidher il-mibeda, l-odju u r-rabja. Għal dan Ġesu, għal dan il-bniedem qaddis li wrew bħala l-iktar bniedem ħażin għaliex ridu jeħilsu minnu u jridu joqtlu. X'kien hemm fil-qalb ta' Alla u fil-qalb tal-bniedem. U ninsew li aħna l-awturi tal-passjoni tiegħu. Ġesu refa' fuqu id-dnub tagħna. Id-dnub li forsi għal ħafna minna m'għadu jfisser xejn u xi ħaġa astratta. Ma li fil-verità id-dnub huwa tbatija mogħtija lil Alla. U Ġesu jgħix il-passjoni tiegħu fis-skiet, fil-paċi, fil-ħlewwa, fit-talb, bil-maħfra
l-espressjoni tar-rieda tal-Missier. U llum ukoll niftakru f'Marija. Ma nafux jekk kienx preżenti dakinhar taħt il-palm. Imma żgur li Marija kienet preżenti fil-mumenti l-aktar diffiċli li għadda minnhom Ġesu. Marija fil-mumenti ta' tbatija kienet hemm. Hija l-uniku mara li kienet ta' dawl preżenti fit-tlaħm. Marija li għedet li Ġesu jitla l-Kalvarju u dejnu jmut fuq is-salib biex jkun jista' jsalva lill-umanità. U aħna nafu Marija li inti wkoll tgħidilna wkoll fil-Kalvarju tal-ħajja tagħna u anke f'dan il-Kalvarju illi bħalissa għaddejjin minnu. Nitolbuk flimkien ma' Ibnek Ġesu intom tibqgħu magħna ħalli aħna nibqgħu mixjin. U l-Kalvarju inti kont hemm u qiegħda wkoll magħna f'dawn il-mumenti. Aħna nafu flimkien ma' Ibnek Ġesu inti viċin ta' kull wieħed u waħda minna ifred f'dawn il-momenti diffiċli li għaddejjin minnhom. Maħna nittamaw Ġesu u f'Marija il-fiduċja tagħna qiegħda fuqkom u nitolbukom biex tkomplu tgħinuna tibqgħu magħna ma tħallunix waħedna biex neħtieġu l-għajnuna tagħkom. U nfaħħar Ġesu Kristu dejjem ikun. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U lejn wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini tal nisser il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. In-nisser mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih kollox. Niżel is-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fedwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Vexti u sar bniedem. Salbuh għalina bagħda taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wied skont il-kolba mazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħab lill-ħajjin u l-mejtin. U s-saġġa tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Jum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fuq il-profeti. Fil-Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika nisħaq magħmulija waħda l-maghfira tad-dunubiet u nistenna l-ħawma mill-wied u l-ħajja tas-żmien li ġej. Aħna niċċelebraw illum il-passjoni tal-Mulej Ġesu u dħul tiegħu glorjuż fil-Belt ta' Ġerusalemm. Fiċ-ċokondana nitolbu lil Alla biex aħna li bil-ferħ ilqajna bil-friegħ tal-palma tas-sebbuġ lill-Mulej Ġesu s-Sultan Rebbieħ hekk nidhru qudiemu meta jasal il-waqt bidejna mimlijin frott tal-mejjed tajba. Missier Qaddis illum Ibnek Ġesu b'rieda sħiħa tela Ġerusalemm biex jagħti bidu għall-passjoni tiegħu. Wassal il-Knisja għall-ferħ tal-Għid il-Ħatmiem. Nitolbu isma'na. Missier ħanin Ġesu ġie fostna biex ikun is-Salvatur u l-Feddej tagħna. Għamel il-bnedmin kollha jkollhom is-salvazzjoni li kisbilna bil-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja. Nitolbu isma'na. Missier it-tieba li lbes lil ħudna l-mejtin bis-sura tal-ġisem imsebbaħ ta' Ibnek u għatihom li jgawduk għal dejjem. Nitolbu isma'na.
Missier Setani b'dem tisuq ta' kotta ta' grazzi lid-dinja bil-passjoni tiegħu. Agħtina l-grazzi kollha li neħtieġu biex nibqgħu dejjem fedili lejk. Nitolbu. Ismana nitolbu mulejk. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, il-qattar li qegħdin nagħmlulek illum aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-passjoni ta' ibnek il-għażiż u agħtina li niksbu l-frott sħiħ tagħha bi Kristu Sidna. Nitolbuh biex dan is-sakrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jinqabu lejk Is-sakrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' Ismu għat-ġlied tagħna tal-Knisja mazza kollha tiegħu. Għall-passjoni ta' ibnek il-waħdini taf issa mulej il-kollha tiegħek għalina mhux għax jisħuqilna minħabba xi jemil tagħna, iżda bil-qawwa ta' ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħhom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien nirroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Hu li ma kellux ħtija għoġbu jbagħti għal ħatja u għal-ħsiena jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqa. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmien tiegħu għall-ħajja kiseb għalina l-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien ma' raġli kollha aħna wkoll infaħruk u bil-ferħ intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għolja tas-smewwiet, imbierek ġiegħ fis-semm mulej, osanna fl-għolja tas-smewwiet. Qaddis tassew inti mulej, inti l-għajn ta' kull id-dussija. Qaddes għalhekk li nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajja jibgħati ħobs ratti l-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħa l-kalċi reġa' radda l-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maghfra tad-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxattru bil-ferħ il-qawmi tiegħek u nistennew sa ma tiġi il-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan bifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajja li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħtuk. U miċ-ċoħol tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe Liejnu u mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar fil-ħaddejja tiegħek Kitty Camilleri li inti jogħġbok issejħilha għal għandek minn din il-ħajja, dakar fil-mejtin kollha u l-Bubblejn Missir Qaddies tiftakar dawk kollha li ħallew ħajjithom minħabba din iċ-ċirkustanza. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-self tiegħek. Ħenna lilna lkoll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' San Ġwan tas-Salib u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek issa mill-bidu tad-dinja. Amen illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għad-dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu flimkien it-talba li l-mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna inti fis-smawiet, jitħaddis ismek, tiġi saltinat. Ikun li trid kif fis-sema u fil-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Ħafrilna dunubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-demm. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull demm. Agħtina fid-dieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmien biex inkunu ħielsa dejjem ninukum ħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom l-isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Agħtiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Min qalbna nagħtu din il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit tad-dinja agħtina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi l-bit tad-dinja għen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda trid kelma waħda li tkun free.
is-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sakrament tal-Ment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għand Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitlu fik u nibqa' inħobbok għal-dejjem. Amen. Ngħaddu wkoll mal-Nusija tiegħu il-Papa fit-talba li huwa għamel għal dawn il-mumenti hekk li qed innejxu fihom. Missier Etern li tista' kollox, il-kien tagħna f'kull periklu, lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaqlin għax inti sserraħna. Bidi nitolbuk biex tħares kompassjoni fuq dawk mill-quta. Għati mistrieħ etern lill-mejtin u farraġ lin-nimlikta. Fejja il-morda serraħ fil-qalb il-moribondi. Kun ta' saħħa għal ħaddiema tal-kura tas-saħħa u erfa' l-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nirbu lil dawk kollha fil-bżonn bil-mħabba. Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem muqaddas tiegħek. Amen. Nitolbu. Issa li tqarbilna lid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokor tagħna mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjex li nemmu, hekk ukoll bil-qawmien tiegħu għall-ħajja twassalna għall-premju li lejh aħna mixja bi Kristu Sidna. Amen. Għawsawkom illi nhar il-ħamis huwa jum ħames ix-xirka u sejrin nagħmlu wkoll din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li wkoll infakru dan il-jum għażiż ta' ħames ix-xirka waqif tal-Ewkaristija. Fuq il-ħejli se nittrasmettu fuq il-Facebook din iċ-ċelebrazzjoni ta' nhar il-ħamis ħajkun fl-4:30. Fl-4:30. Mbagħad nagħtukom ukoll il-ħinijiet għaċ-ċelebrazzjoni tal-ġimgħa l-kbira u għall-festa tal-Eid. Ringrazzjaw ukoll lil Lawrence tat-trasmissjoni li qed waslitna permezz ta' Facebook, lil Marija tal-Qarib, lill-organista Gino Molestanio, sew aħwa saċerdoti għall-Fedwelija li tal-għodu ingħaqadna flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. U l-mulej jagħti l-paċi u jibierek lilkom ilkoll. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajja. Lill-Alla.